Hekk kif fix-xhur tas-sajf diversi xogħlijiet fuq barra ta' siti ta' kostruzzjoni kollhom jieqfu, ix-xogħol fuq ġewwa tal-bini ma jieqafx. Iż-żoni turistiċi huma l-aktar żoni li qed jaraw żvilupp u għalhekk l-Awtorità tal-Ippjanar flimkien mal-Building Regulation Office ta' kull xahar qed jagħmlu mijiet ta' spezzjonijiet biex jassiguraw li s-siti tal-kostruzzjoni ikunu konformi mal-liġijiet. Fit-tieni ġimgħa ta' Ġunju biss saru aktar minn 160 spezzjoni, dan fil-Gżira f'San Ġiljan u f'Taslima. F'99 minnhom instabu xi irregolaritajiet. Flimkien ma' żewġ uffiċjali tal-infurzar, kru ta' One News għatta nofsinhar itera it-toroq tal-Gżira biex segwa mill-qrib kif isiru dawn l-ispezzjonijiet. L-ewwel ħaġa li ssir mill-uffiċjali tal-infurzar hija li jassiguraw irwieħhom li ma' kull sit ikun hemm notifika tax-xogħlijiet u l-permessi kollha imwaħħla f'post prominenti. L-aperturi ta' kull sit ta' kostruzzjoni għandhom ikunu magħluqin permezz ta' xibka jew blinjam biex waqt li jkunu qed isiru x-xogħlijiet fuq ġewwa ma joħroġx trab il-barra. Dawn waqfu wkoll persuni milli jidħlu fis-sit. Il-bankini ma jistgħux jiġu ostakolati u l-passaġġ għandu dejjem jitħalla liberu u sikur. Xogħlijiet matul il-jum tal-ħadd ma jistgħux isiru u bl-ebda mod ma tista' ssir ħsara fuq proprjetajiet oħra li jinsabu bis-swit is-sit. Meta jkun hemm xi ksur ta' dawn il-liġijiet, il-persuna responsabbli mis-sit tiġi kkuntattjata u tingħata 15-il ġurnata ċans biex tirregolarizza ruħha. Jekk ix-xogħlijiet jibqgħu ma jsirux, is-sit jingħalaq mill-Awtorità tal-Ippjanar u l-ebda ħaddiem ma jitħalla jidħol jaħdem u dawk li jkunu għaddejjin fuq xogħol jinħarġu l-barra. Mill-ispezzjonijiet li jsiru l-aktar irregolaritajiet komuni huma aperturi miftuħin u bankini ostakolati u imkisra. Fil-fatt, fi 3 lokalitajiet biss ġew innutati 59 sit b'aperturi miftuħin u 44 sit bankina ostakolata jew imkisra.